Għaddejjin ġmielhom il-preparamenti għal 25 edizzjoni tal-Kunċert Voices li se jkun ukoll l-aħħar kunċert li l-Fondazzjoni Voices settella. Matul dawn l-aħħar 25 sena inġabru madwar 2 miljun euro li kontribwixxew għal anijiet filantropiċi. Minkejja li dan huwa l-aħħar kunċert ta' Voices, il-Fondazzjoni Voices Malta trid li l-prinċipji mħaddna fl-aħħar kwart ta' seklu jibqgħu jgħixu fis-soċjetà. Kif spjega ħjar iċ-chairperson ta' Voices Foundation Antonello Gauci. Il-Fundazzjoni ħadet id-deċiżjoni illi wara dan kunċert ħajkun l-aħħar kunċert, il-Fundazzjoni ħatwarrab somma flus biex imbagħad tista' tingħata lil dik l-organizzazzjoni jew individwi li joħorġu b'idejat li ħadnu l-prinċipji ta' Voices. Għal kunċert li se jittella bejn is-7 u d-9 ta' Ottubru diġà nqataw 9,200 biljett. Il-kunċert li jibda fis-7:30 u li se jsir fl-MFCC ta' Qali mistenni li jolqot il-gosti ta' bosta hekk kif il-mużika li se tindaq hija fost l-aqwa li kien hawn matul dawn l-aħħar 25 sena. L-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Sandro Grek flimkien mal-ilħna ta' madwar 200 kantant u kantanta li jiffurmaw il-kor taħt id-direzzjoni ta' Martina Karwana mistennija li jagħtu wirjiet elettrifikanti tar-repertorju mużikali mħallat b'siltiet fosthom minn Queen, Michael Jackson u Coldplay, fil-waqt li l-mużika bil-lingwa Maltija ma tonqosx.